Catherine Farrugia, il-mara ta' George Farrugia li nata il-proklama biex jixed is-sewwa fil-każ ta' tixħim fil-kuntratti taż-żejt fi żmien Gvern Nazzjonalista, eżerċitat id-dritt li tibqa' sikta fil-qorti. Dan meta fil-qorti intqal li ħarġet invoices illeċiti mingħajr l-arfien tad-diretturi tal-kumpanija. Dan meta komplet il-kumpilazzjoni tal-evidenza quddiem il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ fil-konfront tal-5 aħwa Farrugia li jinsabu mixlija li taħt Gvern Nazzjonalista xaħmu uffiċjali tal-Gvern f'dak li huwa magħruf bħala l-iskandlu taż-żejt. Huwom George Farrugia ingħata il-maħfra presidenzjali fl-2013 meta ħareġ li kien hemm netwerk ta' tixħim fosthom mal-ex-chairman tal-Enemalta Tancred Tabone u l-imprendituri Anthony Cassar u Francis Portelli. F'dan il-perjodu George Farrugia kien imexxi il-kumpanija Powerplan. Fil-qorti, Catherine Farrugia qalet li ma kienx impjegata fil-kumpanija ta' żewġha, iżda kienet tagħmel xi xogħol b'mod volontarju. Hija qalet li l-kumpanija ta' żewġha George Farrugia kienet involuta fis-suq tal-lubrikanti, il-petrol u ż-żejt. Fil-qorti qalet li ma kienx taf bil li kellha il-kumpanija ta' Farrugia mal-kumpanija Total u kumpaniji oħra barranin. Qalet li kienet tara il-kelma Total fuq fliexken tal-lubrikanti. Hija qalet ukoll li meta kienet tagħmel l-invoices kien ikollha istruzzjonijiet minn żewġha jew minn xi nies oħra. Fil-qorti Catherine Farrugia għarfet l-invoices tal-kumpanija Trafigura. Qalet li din kienet kumpanija li taħdem fiż-żejt. Qalet ukoll li taf li żewġha kien involut fil-każ, iżda ma tafx bħadd ieħor li kien involut fin-negozju. Meta mistoqsija dwar in-negozjati fl-Iżvizzera, Catherine Farrugia qalet li żewġha kien jaf żagħha li se jsifer jum qabel. Catherine Farrugia qalet li hu kien jgħidilha li se jiltaqa' mal-importaturi u qatt ma semma banek waqt li qatt ma tkellem fuq kont tal-bank f'dan il-pajjiż.